Inħeles mill-arrest din Donovan Frendo li qed jiġi mixli bil-qtil involontarju ta' Antoine De Gabriele li nstabla ħajja fiż-Żejtun nhar il-5 ta' Awwissu. Id-difiża ta' Frendo għamlet talba l-ħelsien mill-arrest quddiem il-qorti kriminali, talba li ġiet onorata f'digriet mill-qorti. Fid-digriet il-qorti rrimarkat li Frendo qatt ma xellef difru mal-ġustizzja u li ilu aktar minn xahar fil-kustodja tal-pulizija b'rabta mal-każ. Il-qorti żiedet tgħid li l-imputat ma jistax isofri minħabba dewmien fl-investigazzjonijiet tal-pulizija. Minkejja dan l-imħallef Consuelo Xerri Herrera għamlet talba biex jidħol fis-seħħ l-użu tal-electronic tagging li jeħtieġ tibdil fil-liġi u li bħalissa qed tiġi diskussa fil-Parlament. L-imħallef Xerri Herrera ħelset lill-imputat mill-arrest b'depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 7,000 euro. Il-qorti ħatret uffiċjal tal-probation biex isegwi lil Frendo filwaqt li ordnatlu ma joħroġ minn daru bejn 8:30 ta' filgħaxija u 6:30 ta' filgħodu u jiffirma kuljum fl-eqreb passa tal-pulizija. Tony Zammita, 44 sena minn ħal-qormi, ġie kkundannat 4 snin ħabs wara li ammetta li seraq ġiżirana minn anzjana ta' 82 sena. Il-każ imur lura l-25 ta' April li għadda fil-Ħamrun. U għaġi mixli li kiser il-kondizzjonijiet imposti fuqu minn żewġ maġistrati marbuta ma' każijiet passati tal-imputat. Quddiem il-qorti ppreseduta mill-Maġistrat Marcen Farrugia, Zammita ammetta u talab skuża iżda rrifjuta li jrot lura l-ġiżirana lill-anzjana. Il-Maġistrat innotat il-fedina penali kolorita tiegħu li tinkludi kundanni dwar kwistjonijiet li jvarjaw minn possess u traffikar ta' droga sa kontravenzjonijiet ta' traffiku. Hija rimarkat dwar il-fraġilità tal-vittma tas-serqa li timxi bil-bastun kif uraw filmati mill-kameras tas-sigurtà li ġabu wkoll l-imputat jiġru warajha għax tila l-ġiżirana u jaħrab. Zammit irrifjuta wkoll li ħallas kumpens ta' 1,000 euro lill-vittma li stqarret li riedet biss li jroddilha lura l-ġiżirana għax għandha valur sentimentali minħabba li kien tgħidha żewġha illum mejjed. B'hekk minn barra li kkundannatu 4 snin ħabs, il-Maġistrat ordnat li l-imputat ikollu 6,000 euro konfiskati f'depożiti u garanziji personali fuq każijiet preċedenti u li jħallas l-1,000 euro lill-vittma. Libjan intbagħat 6 xhur ħabs wara li ammetta li għamel użu minn dokument fals mal-wasla tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta 3 quddiem il-Maġistrat Viktor Anxa, l-Ispettur Karl Roberts spjega li l-imputat iffalsifika permezz ta' residenza Belġjan li intenzjonalment għamel użu minnu u li ta' informazzjoni falsa lill uffiċjali tal-immigrazzjoni fost l-oħrajn. Il-prosekuzzjoni qalet li l-imputant ġie arrestat 3 filgħaxija filwaqt li qal lill-Pulizija li xtara d-dokument minn aġenzija tal-ivvjaġġar għal 3,000 euro. Għall-ewwel l-imputant wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih, bl-avukat tiegħu jikkontesta l-akkużi tal-iffalsifikar. Wara li l-prosekuzzjoni u d-difiża qablu fuq li għandha tingħata sentenza minima, l-imputat ammetta l-ħtija tiegħu għall-akkużi tal-użu u l-possess ta' dokument fals, madankollu mhux li ffalsifikahu. Il-qorti għalhekk ordinat li jintbagħat 6 xhur ħabs. Libjan ta' 42 sena nżamm arrestat wara li tressa l-qorti akkużat b'serqa minn bosta vetturi fil-Ħamrun u l-Marsa. Fil-qorti preżeduta mill-Maġistrat Viktor Anxa, ir-raġel wieġeb mhux ħati għal dawn l-akkużi. Il-Libjan ġie arrestat wara investigazzjonijiet mill-Pulizija għall-komunità tal-Ħamrun u l-Marsa.